Il-Prim Ministru Robert Abela mhux f'pożizzjoni li jelimina kull dubju li m'hemm ħadd aktar mill-kabinett tiegħu involut f'xi tip ta' skandlu ieħor. Dan kif it-tlieta wara nofsinhar, Net News staqsa lil mexxej Laburista biex iserraħ moħħ il-poplu li m'hemm ħadd aktar minn sħabu involut f'xi tip ta' skandlu wara l-aħħar żviluppi brabta ma' Clayton Bartolo u l-mara tiegħu Amanda Muscat. Madankollu Abela oġbu jżomm fommu siket u jaħrab milli jwieġeb. Inti telimina kull dubju illi hemm iktar minn dawn l-iskandli fil-kabinett tiegħek għax il-poplu naħseb għajja issa. Francesco wieġeb il-mistoqsijiet kollha li għamil. Minkejja kollox, minkejja l-appelli ta' diversi għaqdiet, NGOs, imsieħba soċjali u l-Partit Nazzjonalista, Robert Abela qed jibqa' joħroġ u għall-Ministru Clint Camilleri. Ta' minkejja il-promotion illi kienet ingħatat lil Amanda Muscat fil-Ministeru għal-Għawdex paga ta' 70,000 euro mingħajr ma kienet qed tagħmel ix-xogħol rikjest minnha. Jiena kelli quddiem dakinhar każ wieħed bl-istess mod illi kont konsistenti dakinhar nibqa' konsistenti fil-konfront ta' Clint Camilleri ukoll għaliex dwar dak il-każ emmint mill-ewwel li d-deċiżjoni l-korretta kienet illi fil-waqt li l-Kumitat Permanenti għal ħarsin tal-istandards fil-ħajja pubblika li mistenni jiltaqgħada kellu funzjoni xi jwettaq id-deċiżjoni dwar Clint Camilleri u Clayton Bartolo għal rigward il-kariga ministerjali tagħhom tajta minnu fih. U fil-waqt illi jinsab deċiż illi jibqa' jżomm lill-Ministru Camilleri miegħu fi kliem il-Prim Ministru sansitra li kieku ma kienx għal xogħol il-ġurnalisti bl-aktar mod ċar Clayton Bartolo għadu qed jifforma parti mill-Gvern. Xorta waħda se tibqa' iżomm lil Clint Camilleri. Diġà weġibt aktar qabel illum illi deċiżjoni illi komunikajt aktar kmien illum dwar Clayton Bartolo tikkonċerna l-allegazzjonijiet li hemm kontenuti fid-domandi mobgħuta lit-Times of Malta m'għandix taqsam. Unu ġurnalisti ġifieri kieku ma kienx it-Times of Malta kien jibqem. Mal-ewwel każ naturalment. Ma kienux it-Times of Malta kien jibqem. Meta ġejt akkonjizzjoni ta' dawk l-allegazzjonijiet għamilt il-verifiki tiegħi ma waqafx mad-domandi għamilt il-verifiki tiegħi u wara li saru dak il-verifiki tiegħi minnu fi ħaddejt għat-teħid ta' deċiżjoni. Battal Clayton Bartolo ħadd id-deċiżjoni li ħassejt li kienet meħtieġa. Mistoqsi kif jista' jkun kredibbli mal-poplu wara li ilu jiem sħaħ jiddefendi lil Bartolo, Robert Abela qal illi ħal passi wara l-aħħar skandlu, deċiżjoni illi fl-opinjoni ta' uħud kienet meħuda tar twisq. Aktar u aktar għaliex għadu tal-fema illi brabta ma' 70,000 euro paga mandu jirriżenja ħadd. Kif tista' tkun il-ġudizzju tiegħek ikun kredibbli meta mbagħad issa morna from 100 to 0 fuq Clayton Bartolo? Għaliex żvolġew ċirkostanzi differenti u ġala darba ċirkostanzi kienu differenti kienu jimmeritaw konklużjoni u deċiżjoni differenti minn dak li jiena ħassejt li kellu nieħu fir-rigward tal-ewwel ċirkostanza. Ħadd mhu se jerfa' responsabilità fuq l-ewwel każ. Diġà fuq l-ewwel każ diġà tkellimna li se jkun hemm ir-refużjoni. Imma xi ħadd tal-promotion, Prim Ministru, darbtej. Permettili se jkun hemm ir-refużjoni u mbagħad il-Kumitat tal-ħarsien tal-istandards fil-ħajja pubblika se jkun qed jagħti d-deċiżjoni finali. Madankollu il-Prim Ministru wara b'mod ċar li jew jaf aktar fuq il-Ministri ta' madwaru jew mhux jafdhom. Kif ma serraħx moħħ il-poplu illi m'hemm xejn aktar moħbi. Inti telimina kull dubju illi hemm iktar minn dawn l-iskandli fil-kabinett tiegħek għax il-poplu naħseb għajja issa. Francesco wieġeb il-mistoqsijiet kollha li għamiltlu, grazzi ħafna. Ma teliminax id-dubju, Prim Ministru. Francesco Catania, Net News.